5 miljun u nof żagħżugħ u żagħżugħa taħt il-25 sena bħalissa jinsabu bla xogħol fl-Ewropa. Dan jirrappreżenta kważi 23% u f'xi postijiet bħal Spanja jew il-Greċja, is-sitwazzjoni issa ħan sitrar, bir-rata tal-qgħad fost iż-żgħażagħ ta' aktar minn 50%. Iżda hemm soluzzjonijiet, waħda minnhom jisima Garanzija Garanzija. Il-Kummissjoni Ewropea identifikat l-iskema Garanzija Garanzija maħsuba għal żgħażagħ li għandhom inqas minn 25 sena bħala waħda mill-aħjar metodi biex itnaqqas il-qgħad. Din hi r-raġuni li talbet lill-pajjiżi kollha tal-UE biex jimplimentaw skemi bħal dawn. B'Garanziji Garanzija ħadd ma jibqa' lura. Kull pajjiż jiżgura li kull żagħżugħ u żagħżugħa Ewropej jiġu offruti xogħol jew apprendistat, kors ta' taħriġ jew xi tip ta' edukazzjoni addizzjonali oħra fi żmien 4 xhur wara li jtilqu mill-iskola jew l-aħħar impjieg tagħhom. F'xi pajjiżi bħal Finlandja u l-Awstrija dan diġà qed isir u din l-iskema qed tagħti l-frott. Il-mod kif inissettjat għall-garanzija tista' tvarja bejn pajjiż u ieħor m'hemm l-ebda mudell li jaqbel għal kulħadd. Li hu importanti u r-riżultat li l-ebda żagħżugħ u żagħżugħa ma jitħallew waħedhom mingħajr appoġġ jew iċ-ċans li jsibu xogħol tajjeb. L-UE tipprova tajn lill-pajjiżi biex jimplementaw u jattivaw dawn l-iskemi. Inti tista' tajn ukoll jekk titkellem u tippromwovi Garanzija Garanzija f'pajjiżek.